L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta nediet uffiċjalment il-Valletta Green Festival ta' din is-sena. Il-festival se jibqa' sejjer sa nhar il-Ħadd 10 ta' Mejju. F'konferenza tal-aħbarijiet fi Pjazza San George, iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Micallef, qal li minħabba ir-restrizzjonijiet li ġabet magħha il-COVID-19, il-5 edizzjoni tal-Valletta Green Festival se tikkonsisti esklusivament mill-infjorata fi Pjazza San George. L-infjorata se tkun qed tiġi mxandra fuq l-internet, fejn anke ntwerew it-tħejjijiet għal dan l-avveniment ta' kull sena. Xogħol l-artista Liza Marie Kahler u inspirata mid-disinni ta' fjuri u l-forum tal-Art Nouveau, l-infjorata bl-isem ta' Biodiversity titfadawl fuq il-biodiversità, it-tema tal-Valletta Green Festival għal din is-sena. Barra minn hekk ġiet żvelata sorpriża bl-isem ta' Be Hopeful. Is-Sur Micallef qal li dan hu messaġġ li l-Aġenzija trid tagħti dik li l-Belt Valletta se tirbaħ din il-battanja tal-pandemija u terġa' tirxoxta għal kif kienet qabel. Tama u kuraġġ għall poplu Malti u Awċi kollu biex jibqa' miexi kif inhu miexi biex noħorġu minn din il-burraxka. Imma tama u kuraġġ li l-Belt Valletta terġa' tingħata l-kulur u l-ħajja lura kif il-fatt qegħdin nagħmlu permezz ta' din l-infjorata. U nemmen ukoll li dal-messaġġ qed jasal mhux biss mal-poplu Malti u Awċi kollu kemm hu, imma anke wkoll bl-idea innovattiva li dina nittrażmettuha permezz ta' Skywebs International illi fil-fatt fl-aħħar 4 tiem il-hits kienu l fuq minn 50,000 ruħ. Minnaħa il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali José Herrera qal li l-festival qed ikompli jtejjeb isem il-Belt Valletta bħala post li wieħed għandu jżur, speċjalment wara li tgħaddi il-pandemija tal-coronavirus. Bil-mod il-mod wieħed jistenna li l-Belt Valletta terġa' tibda tieħu r-ruħ. Naturalment attività bħal din tkompli tixpruna dan is-sens ta' ottimiżmu, dan is-sens ta' kuraġġ biex bil-mod il-mod nerġgħu nkunu kif konna qabel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.